Ippubblikata politika rurali riveduta li se tirregola l-użu futur tal-art il-barra miż-żona tal-iżvilupp. Fost id-diversi għanijiet li għandha din il-politika tfittex li tirrifletti aħjar il-ħtiġijiet ġenwini tal-bdiewa. Li żellu l-perit involuta fit-tfassil ta' din il-politika fisret kif il-politika l-ġdida tiddikjara li kwalunkwe żvilupp li jista' jkollu impatt negattiv fuq żoni protetti mhux aċċettabbli. Fost oħrajn hemm regoli ċari dwar l-użu tal-art. Tnejnu il-bidwi li jrid jibda. Ġviri, mhux kif kienet il-policy li jisma' tkun stabilit, le, inti se tibda u se ngħinu. Bini li qiegħed permitted, qiegħed hemmhekk jista' ikra fl-ambjent, iva jista' jaqa' u jerġa' jinbena. Għaliex l-art diġà hija maħuda bih. L-importanti li ma nkabbrux iktar milli għandu permitted. Il-perit Ellul stqarret li l-iżviluppi ġodda fiż-żoni l-barra miż-żona ta' żvilupp se jkunu konsidrati biss jekk huma relatati mal-agrikoltura. Dan ifisser fost oħrajn akkomodazzjoni agroturiżmu, residenzi għal bdiewa u intrapriżi żgħar għal produzzjoni tal-inbit. Barra minn hekk qed tiġi indirizzata wkoll il-kwistjoni ta' bini mitluq fil-kampanja Maltija, dan biex ikun inċentivat ir-restawr u żamma tal-valur storiku tal-bini. Tajjena stess tħalt ħafna postijiet li għandhom soqfa ħażina, daw bil-permessi. X'tagħmel tgħidilhom itilqu l-barra għax se għassaf ma stawx tgħixu iżjed hawnhekk? Le, issa nistgħu nagħtu redevelopment. Anzi, il-binijiet li huma li se jkunu minflok dawk se jkunu iktar sbieħ għax jirrispettaw il-kuntest rurali tagħhom. Qed ikun imħeġġeġ ukoll l-istalel ġodda jagħmlu użu mill-linjam biex l-iżvilupp ikun faċilment reversibbli meta l-istruttura ma tibqax meħtieġa. Fit-tnedija ta' din il-politika s-Segretarju Parlamentari Michael Falzon stqar li s-simplifikazzjoni tagħha se tagħti aktar ċertezza. Dan għaliex se jinħoloq bilanċ bejn dawk involuti, partikolarment l-iżviluppaturi u l-bdiewa. Intant il-Ministru għall-Ambjent Leo Brincat stqar li f'ħafna każi l-Awtorità l-ġdida għall-Ambjent u r-Riżorsi se tkun qed tiġi konsultata u tenna li t-test veru ta' din il-politika huwa fl-applikazzjoni u l-implementazzjoni tagħha.